Il-mużika tal-Orkestra Nazzjonali f'ambjent naturali mill-Lisbaħ paxxiet il-mijiet li l-ġimgħa filgħaxija attendew għar-raba' edizzjoni tal-kunċert Classics Under the Stars. Għażla varjata ta' mużika klassika, sagra u anki teatrali kienet il-qofol tal-kunċert organizzat mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru flimkien mal-Orkestra Nazzjonali, immexxija b'abilta li ma bħala Mr. Mast Alan Kirkop. Sodisfat b'dak li ttella fil-Palazz tal-Girgenti, iċ-Chairman tal-Orkestra Sigmund Mifsud fisser kif flok bħal dan l-għażla mużikali għandha tkun differenti. L-għażla tal-mużika tkun differenti, ovvjament meta tkun għall-apert ċertu dettalji xi ftit jew jintelef, allura naħsbu mużika li biex ngħidu hekk in-nies jirrelataw iżjed magħha u għalhekk huma daqshekk popolari dal-kunċerti. Dan il-kunċert li minnu nġabru flus għal għaqdiet li jaħdmu mal-annimali abbandonati ġab fit-tmiemu staġun impenjattiv għall-Orkestra Nazzjonali. Mifsud għallinna li l-istaġun li jmiss se jkun wieħed biżel ukoll, hekk kif l-orkestra qabdet ritmu li donnu ma jrid jikkalma b'xejn. Tliet safriet, waħda minnhom ġewwa l-Vatikan, l-oħra ġewwa Brussels u kif ukoll Vienna, ġifieri dawk ovvjament jieħdulna ħafna xogħol ta' preparazzjoni u organizzazzjoni, kif ukoll imbagħad ovvjament il-kunċerti regolari li nagħmlu minn ġimgħa l-oħra, ġifieri l-orkestra qiegħda involuta tal-inqas kunċert fil-ġimgħa ġieli anke tnejn.